Waslet Malta fl-1927 f'biċċiet tal-injam separati, imbagħad taqdet biex saret dik li bdiet tissejjaħ l-Australian Bungalow. Kien bagħat tal-Gvern Awstraljan f'Malta u f'erba' pajjiżi oħra tal-Commonwealth għal żewġ skopijiet prinċipali biex jgħallem lin-nies li kienu se jemigraw hemm kif jibnu u biex jurihom f'liema tip ta' djar kienu se jkunu qed joqogħdu. Meta waslet, il-bungalow kienet poġġiet f'St. Joseph's Institute f'Santa Venera fejn kienu jiġu malma snajja u hemm damet 5 snin. Minħabba nuqqas ta' spazju kienet mexxiet l-ammiri. Hemmhekk intużat għal numru ta' snin bħala klassi tal-agrikoltura. Iżda meta ngħalqet il-bungalow imdawra bis-siġar u bl-umdità u poġġuta kif kienet fuq ġebel porus ġarbet ħsarat kbar. Madwar 10 snin ilu, il-bungalow għaddiet f'dejn din l-art ħelwa illi ħadmet u għadha taħdem biex terġa' ġġibha fil-glorja tagħha. L-Inġinier Joseph Philip Farrugia li qed imexxi l-proġett qal li madwar 9 xhur ilu il-bungalow reġgħet iċċaqilqet din id-darba għal taqali. Ktib għammek taqa biċċiet. Ek għalmenu ġbarnija at great expense and the great cost and love. Allura ġiet hawnhekk fejn ikun ħafna nies. Biex mexxew għal taqali, il-bungalow kellha tiżarma kollha. L-ewwel ħejna s-saqaf, ħejna l-trusses tas-saqaf. Imbagħad il-ħitan, kull wieħed minnhom l-erba' li huma ġew craned up. Mamulin impoġġijin fuq loris kbar, loris kbar, u ġibnihom hawnhekk. Qal li l-biċċiet li kienu mkabra iżda setgħu jiġu salvati qegħdin jitranġaw. Iżda biċċiet oħra ħajkollhom isiru mill-ġdid. Madwar id-dawra tont, mek hemm veranda, kien hemm veranda sabiħa ħafna. It will make it really attractive. U se nerġgħu nagħmlu din veranda dawra tont fuq 3 naħat li tiġi bellezza. L-inġinier qal li x-xogħol fuq din il-bungalow isir kollu mill-voluntiera u mill-flus li jagħtu n-nies. Qal li bħalissa x-xogħol huwa wieqaf minħabba li l-fondi spiċċaw. Qal iżda li meta x-xogħol ikun jista' jitkompla, il-ħsieb li l-bungalow isir mużew tal-emigrazzjoni għall-Awstralja. Stejjer very sad u oħrajn ta' suċċess, imma kien ħafna fil-bidu in the 20s u 30s kien hemm ħafna sad adventures minn Maltin illi marru hemmhekk u ma tħalluhom jidħlu pereżempju u naslu biex sal-suċċess li għamlu l-Maltin l-Awstralja llum. Fl-2006, il-bungalow ġie skedat bħala monument nazzjonali fl-ewwel grad minn dik li dak iż-żmien kienet l-Awtorità Maltija tal-Ambjent u l-Ippjanar.